Niġu issa dwar l-investiment f'Għawdex. Dan il-Gvern jemmen bisħieħ fil-potenzjal ta' Għawdex. Jemmen li Għawdex għandu jkun imnebbaħ mill-istrateġija li tħares fit-tul. Dan kien l-għan ewlieni wara t-twaqqif tal-Awtorità Reġjonali għal Għawdex, awtorità li ser ikollha responsabilità li timplementa l-istrateġija reġjonali ta' Għawdex. Sur President, dan huwa gvern li jimpurtah huwa sensittiv għal bżonnijiet tal-Għawċin, speċjalment fejn jirrigwardja it-traġitt bejn Malta u Għawdex. Dan il-budget ser ikun stqarrija ċara ta' kemm dan il-gvern ma jaċċettax l-status quo imma jrid titjib fil-kwalità tal-ħajja. Għalhekk sejjer inħabbar numru ta' miżuri importanti ħafna li ser jkomplu jibnu fuq l-inizjattivi li ttieħdu fis-snin li għaddew. Fil-waqt li dal-Gvern itwettaq qabża fil-kwalità fis-settur tas-saħħa f'Għawdex bil-preżenza ta' Barts u l-bini ta' sptar ġdid, konxi wkoll li hemm numru ta' Għawċin li għadhom imorru Malta għal trattament u interventi speċjalment tal-kanċer. Għalhekk, mill-ewwel ta' Jannar li ġej, l-għajnuna li tingħata taħt l-iskema ta' travel reimbursements for patients undergoing treatment cancer at Mater Dei se tiġi riveduta biex tingħata wkoll lill-adult li jkun qed jakkumpanja lill-pazjent. Dan se jingħata wkoll lill-pazjenti Maltin li jmorru għat-trattament ġewwa Għawdex, speċjalment meta jkun hemm l-isptarijiet ġodda. Se tingħata wkoll allowance addizzjonali biex ittaffi il-pis tal-akkomodazzjoni f'Malta u f'Għawdex skont il-każ.